Miżura wara oħra fil-qasam soċjali u żieda ta' 50% fin-nefqa tal-Gvern fil-qasam soċjali fl-aħħar snin waslu biex Malta hija fost l-aqwa fl-Ewropa f'dawk li huma servizzi soċjali u sigurtà soċjali. Dan qalu l-Ministru għall-Familja Michael Falzon f'konferenza tal-aħbarijiet li tellet biex tfakkar il-ġimgħa dedikata għas-servizzi tas-sigurtà soċjali. Hawnhekk il-Ministru rrefera għal ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li wrew li fl-ewwel 3 xhur tas-sena l-Gvern nefaq 230 miljun euro fil-qasam soċjali, jiġifieri terz tal-Baġit Nazzjonali. Minkejja żieda fin-nefqa n-numru ta' persuni dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali li joffri l-Gvern naqas. Iżda kif wasalna sawn? Tasal saw illi llum għandna gvern nistgħu ngħidu abwiċċna minn quddiem gvern li għandu impenn soċjali qawwi. Fl-istess waqt wieħed jinnota wkoll illi għandna u di tieħu verament tieħu pjaċir illi tgħidha li għandna servizzi jikkomparaw tant tajjeb ma' pajjiżi oħra u għandna wkoll ejja ma ninsewx illi llum nistgħu nitkellmu b'wiċċna minn quddiem li qed nilħqu diversi faxex li għandna verament prosperity with a purpose. Il-Ministru qal ukoll li fost l-aktar miżuri tal-Gvern li laqtu faxex ta' persuni vulnerabbli kienet dik li tippermetti biex persuni b'diżabilità li assolutament ma jistgħux joħorġu jaħdmu jingħataw sussidju li jlaħħaq il-paga minima nazzjonali. U ta' min jgħid li wessajna wkoll il-kriterji biex wieħed jikkwalifika għal daw kull il-Bartel Index tal-għajnieh minn 1 sa 4 u llum qed nitkellmu wkoll fuq metodi oħra ta' assessment li ħares mhux biss lejn il-nuqqas ta' mobilità imma jħares ukoll lejn l-indeboliment in ġenerali. Kalkulaw li żdiedu madwar 600 persuna oħra li bdew jikkwalifikaw għal din it-tip ta' għajnuna li hija għajnuna b'saħħitha ħafna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.